Is-summit tal-Med9 f'pajjiżna li sar il-ġimgħa ġie rrappurtat bi prominenza fil-midja internazzjonali. Is-sit tal-aħbarijiet internazzjonali Euronews irrapporta kif id-disa' mexxejja tad-disa' pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea qablu jkun hemm l-isforzi li jipprevenu t-tluq tal-migranti mill-Afrika ta' fuq. Intqal li l-Unjoni Ewropea għandha żżid u ssaħħaħ ir-responsabbiltà biex ikun hemm is-sorveljanza biex tippreveni t-tluq waqt li jikkombatti it-traffikar uman. Il-Euronews irrapporta li ġie maqbul li l-Unjoni Ewropea trid tħaffef il-proċess biex tibgħat lil dawk il-migranti li l-applikazzjoni tal-ażil tagħhom ma tkunx milquha. Dr. Abela imdawwar mill-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni u l-President Franċiż Emmanuel Macron sostna li għandu jkun hemm aktar kooperazzjoni robusta ma' kull pajjiż fil-Mediterran. Is-sit tal-aħbarijiet Franċiż France 24 irrapporta kif il-mexxejja tal-pajjiż tal-Mediterran qablu li għandu jkun hemm aktar kooperazzjoni biex tkun meluba l-isfida tal-migrazzjoni f'dan ir-reġjun. Fost il-mexxejja li semmow f'dan ir-rapport kien hemm il-President Franċiż Emmanuel Macron, il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni u l-Prim Ministru Malti Robert Abela. Is-sit Taljan tal-aħbarijiet Rai rrapporta dak li qalet il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni li tenniet li issa huwa l-mument definittiv li l-Unjoni Ewropea taġixxi dwar il-migrazzjoni. Intqal li dan is-summit f'Malta kien importanti qabel is-summit informali tal-Kunsill Ewropew li se jsir fi Spanja nhar il-ġimgħa li ġej. Dan anke għal laqgħat ta' wara, jiġifieri is-summits tal-Kunsill Ewropew fi Brussell f'Ottubru u f'Diċembru li ġej. Aktar midja Taljana irrapportat il-laqgħa bilaterali li saret fil-Belġ ta' Kastilja il-Belt Valletta bejn il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni u l-President Franċiż Emmanuel Macron li ddiskutaw l-isfida tal-migrazzjoni. Preżenti għal din il-laqgħa bilaterali kien hemm il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Sit internazzjonali bħal Al-Jazeera irrapporta wkoll il-laqgħa importanti li saret f'pajjiżna fejn issemmiet it-tema prinċipali tal-migrazzjoni. Sa dan it-tant fuq il-midja soċjali, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel irringrazzja l-Prim Ministru Malti Robert Abela tal-ospitalità waqt dan is-summit. Hawnhekk Charles Michel tenna li flimkien bħala Unjoni Ewropea għandu jkun hemm pożizzjoni aktar effettiva fil-fruntiera waqt li tkun miġġielda l-ġlieda kontra it-traffikar uman u l-kriminalità. Fuq il-midja soċjali wkoll, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen tenniet li tul l-istorja Malta kellha rwol strateġiku fir-reġjun tal-Mediterran. Intqal li ma kienx hemm post aħjar minn pajjiżna biex ikun diskuss il-futur tar-reġjun tal-Mediterran li jaqgħad flimkien l-Ewropa, l-Afrika u l-Lvant Nofsani. Von der Leyen sostniet li l-laqgħa tal-Med9 f'pajjiżna kienet importanti għall-ambizzjonijiet komuni biex ikun hemm aktar kooperazzjoni dwar il-migrazzjoni.